decidejt mulej l-ħajt irridna dik jien nofrilek li l-nifsi kif jien ħudni fidej u għamel bija dak li trid kun int mulej is-sitta ħajti hawn jien mulej jitlest għalik u għal kull ma trid hawn jien mulej imħabba kbira għalik hawn jien mulej u kmandani dak li trid hawn jien mulej iddeċidej hawn jien mulej jittlest għalik u għal kull ma trid hawn jien mulej b'imħabba kbira għalik hawn jien mulej u kmandani dak li trid hawn jien mulej iddeċidejt mulej l-ħajt irridna dik jien nofrilek li l-nifsi kif jien ħudni fidej u għamel bija dak li trid kun int mulej is-sitta ħajti hawn jien mulej jittlest għalik u għal kull ma trid hawn jien mulej b'imħabba kbira għalik hawn jien mulej u kmandani dak li trid hawn jien mulej iddeċidej hawn jien mulej jien mulej u kmandani dak li trid hawn jien mulej iddeċidejt mulej l-ħajt irridna dik jien nofrilek li l-nifsi kif jien ħudni fidej u għamel bija dak li trid kun int mulej is-sitta ħajti hawn jien mulej jittlest għalik u għal kull ma trid hawn jien mulej b'imħabba kbira għalik hawn jien mulej u kmandani dak li trid hawn jien mulej iddeċidej hawn jien mulej jittlest għalik u għal kull ma trid hawn jien mulej b'imħabba kbira għalik hawn jien mulej u kmandani dak li trid
عوني مولاي الدجدي عوني مولاي الدجدي لحيتي الريت مدي عوني مولاي الدجدي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Kif rajtu dal-għodu għamilna ġest sempliċi ħafna, tlajna bix-xema madwar il-kelma ta' Alla. L-lum huwa il-jum id-dedikat għall-Iskrittura. Il-Papa jixtieq li t-tielet ħadd ta' żmien ta' matul is-sena ikun kollu kemm hu iffukat fuq il-kelma ta' Alla. Biex nitħejjew tajjeb ħalli narfu żbuħija l-kobor l-importanza ta' din il-kelma ta' dan ir-rigal, biex inħalluha d-dawwa lil ħajja tagħna, nħalluha s-salvana fis-sitwazzjonijiet li għaddejjin minnhom bħalissa, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fi-skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nofru din l-Ewkaristija għal Ruħ Anġela u Paul Abela. Ejjew infaħru lil Alla flimkien billi ngħidu glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek, Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi t-nubiet tad-dinja il-qar talb tagħna, inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu. Ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-Ażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe il-belt il-kbira u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-Mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe ssir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu falla, nedew sawma u libsu l-ixkejjer mill-kbejr saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. U Alla reġa' bdielu mid-denni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-Mulej. Ir-rodda ħajr lil Alla. Triqatek Mulej għarrafni. Triqatek Mulej għarrafni. Triqatek Mulej għarrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek Mulej għarrafni. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek għax huma minn dejjem Mulej. Int tajjeb Mulej. Ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Triqatek Mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-Mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek Mulej għarrafni.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien qsar. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku ma għandhomx. Dawk li jikbu bħalli kieku ma jikbux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku ma għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwiex. Għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-mulej. Ir-raddu ħajr lill-Alla joġobkom inqumu bil-wifqa. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emmnu fl-Evanġelju. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Il-mulej ma'kom. Mijek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Wara li arrestaw lil Ġwanni l-Battista, Ġesu mar il-Galilija ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emmnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija, lemaħ lil Xmon u lil Ħoħindri qegħdin ikalaw ixbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: Ejjew warajja u nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor ra lil ġagbu ta' Zebedew u lil ħoħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek u minnu fih sejħilhom u huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Xiġifieri timxi wara Ġesu, xiġifieri tkun dixxiplu ta' Ġesu, xiġifieri tkun nisrani. Fil-bidu tas-sena liturġika qegħdin fit-tielet ħadd ta' żmien ta' matul is-sena, il-Knisja tipprova bil-mod il-mod tmexxina pass wieħed wara l-ieħor f'dan li ngħidulu id-dixxepolat, jiġifieri li nkunu ħbieb ta' Ġesu, li ngħixu l-ħajja tagħna f'relazzjoni marbutin miegħu. U din bil-mod il-mod femilna l-Knisja matul is-sena kollha liturġika. Mhux biss biex tibqa' xi ħaġa tal-moħħ tagħna, imma biex tinżel fil-qalb. Għax aħna nemmnu u mhux biss nemmnu ma nafu li l-kelma tal-Alla meta nisimgħuha ta' veru tmiss il-qalb, tmiss il-persuna tagħna, tħarrek xi ħaġa fil-fond tal-persuna tagħna. U allura wara illi il-Vanġeli jidilna jarrestaw lil Ġwanni l-Battista, mhux tant jarrestaw, il-kelma preċiża hija wara li Ġwanni l-Battista ġie moti. Interessanti għax kemm Ġwanni l-Battista kif ukoll Ġesu mhumiex ikkunsidrati bħala persuni li ġew maqbudin, arrestati, maqtulejn, saret violenza fuqhom, le mhux hekk.
Imma fil-Vanġelu ma konsidrati bħala nies illi taw lilhom infushom, bħala persuni illi għamlu donazzjoni tal-persuna tagħhom stess, offrew lilhom infushom. U allura aktar milli arrestaw, wara li Ġwanni l-Battista ġie moti, wara li Ġwanni l-Battista tali lilu nnifsu, l-istess fil-każ ta' Ġesu. Għalkemm ngħidu ġiet tradut minn Ġuda, però l-kelma tradut tradere tfisser ġie moti, mhux tant tradut, imma moti, għax Ġesu jagħti lilu nnifsu, joffri lilu nnifsu. U wara li Ġwanni jagħlaq il-missjoni tiegħu, x'jiġri? Tibda l-missjoni ta' Ġesu. U hawnhekk diġà għandna minjera ta' tagħlim. Ġesu kien jaf li l-missjoni tiegħu tixbaħ ħafna lil dik ta' Ġwanni l-Battista, anzi, mhux biss tixbaħha, imma se tpoġġi dak li beda Ġwanni l-Battista fil-milja tiegħu, se twasslu għall-milja tiegħu. U jekk Ġwanni l-Battista spiċċa ħażin, jekk Ġwanni l-Battista spiċċa brasu barra, kif kien qed jistenna li se jispiċċa Ġesu? Imma minkejja li kien qed jipprevedi ir-reazzjoni tan-nies se tkun għat-tagħlim tiegħu, Ġesu xorta waħda joħroġ. Ġesu xorta waħda jibda il-missjoni tiegħu. Ġesu xorta waħda iwettaq ir-rieda tal-missier. U dan għalfejn, għax kien stojku, kien kapaċi jibati Ġesu, għax kien rasu jibsa, kien determinat, le. Imma għax dik kienet ir-rieda tal-missier illi il-poplu li n-nies jarfu illi l-wiċċ ta' Alla u wieħed ta' ħniena. Il-wiċċ ta' Alla u wieħed mimli imħabba. U jekk Alla u imħabba ma jistax jirreaġixxi mod ieħor għal prepotenza, għal vjolenza tal-bniedem jekk mhux billi jsir vittma. Jekk Alla u imħabba ma jistax jirreaġixxi għal vjolenza tal-bniedem jekk mhux billi jsir vittma tiegħu, billi jħalli lill-bniedem jeqirdu, joqtlu. U din jidħol għalija Ġesu. U xi ftit jawwies li tkun dixxiplu ta' Ġesu, ifisser illi tagħmel ukoll esperjenzi simili għal din ta' Ġwanni u għal din ta' Ġesu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kultant biex ma taggredejx, biex ma tkunx prepotenti, biex ma tilabx bl-istess logħba r-rieda tal-ieħor jew tal-oħra, inti tiġib ruħek b'mod illi tbagħti jent, illi titaffeċ jent, illi ssir il-vittma jent. Din hija parti mill-ħajja tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu. U l-mod tagħna kif nirreaġixxu għal ħażen ta' madwarna. Ħafna drabi nispiċċaw biex bħal Ġesu bħal Ġwanni inġorruh fuqna dan il-ħażen. Nitabbew bih aħna dan il-ħażen. Maħniex fraġli, maħniex ġwejjef meta ngħaddu minn din l-esperjenza. Verament iridu noqogħdu attenti biex ma inkomplux ma l-inġustizzja ta' ħaddieħor. Lill-ieħor ma nkomplux ngħidu l-iwa kompli jaffeċ, kompli kun prepotenti, kompli kun inġust. Le, irridu noqogħdu attenti biex ma naslux għal din l-estremità. Imma minkejja li aħna il-ħażen irridu nikkundannawh u niddenunċjawh, nirrapportawh min naħa l-oħra lil ħażin, lil persuna irridu dejjem insalvawha, dejjem inħobbuha, dejjem nirrispettawha. U ħafna drabi biex nagħmlu dan ikollna nġorru fuqna it-toqol tal-konsegwenzi tal-ħażen ta' ħaddieħor. Dan jiġri spiss fil-ħajja tagħna. Jekk aħna rridu nkunu veri dixxipli ta' Ġesu. Għaliex? Għax hekk titlob l-imħabba, hekk titlob is-solidarjetà, hekk titlob il-qalb kbira tal-bniedem li jkun jaf x'jiġifieri Alla jħobbu, Alla jkollu ħnina minnu. U Ġesu joħroġ u jmur fil-Galilija. Anki dan messaġġ ieħor għalina, Ġesu ma jmurx f'Ġerusalemm fejn hemm kulħadd arkub teħ jinċensa, joffri s-sakrifiċċji, kulħadd jemmen, it-tempju huwa kollox idur mal-fidi, mal-reliġjon, mal-kult, le, ma jmurx Ġerusalemm. Fejn imur Ġesu?
imur fil-Galilija, Galilija tal-pagani, jgħidilha l-profeta Eżajja, Galilija tal-ġentili, hekk sejħilha imbagħad il-Vanġelu ta' San Mattew. Imur fil-Galilija, imur fil-post fejn ħadd m'għandu moħħalla, fejn kulħadd għandu xi ħaġa oħra x'jagħmel, fejn Alla r-reliġjon il-fidu mhumiex importanti. Imma Ġesu jemmen li l-Vanġelu tiegħu mhux biss jgħod għal dawk li m'għandhomx moħħalla, għal dawk li ma jfittxux, mhux biss jgħod, imma dawk għandhom bżonnu. Ippruvaw ftakru ftit xkien l-ewwel qari mill-ktib tal-profeta Ġona, tafu l-istorja. Ġona li jmur f'Ninwe, imma ma jmurx bil-ewwel f'Ninwe. Għaliex? Għax kien qatt qalbu li l-poplu ta' Ninwe seta' jemmen fil-kelma tiegħu, il-kelma tal-Alla, l-jum tal-kelma tal-Alla. Imma tibelgħu il-ħuta u tobsqu fuq xatt il-baħar f'Ninwe, tgħidilna l-istorja. U jibda jipriedka f'Ninwe, 40 jum ieħor u Ninwe tkun meqruda. U x'jiġri? Dak il-poplu jikkonverti u l-belt ma tinqeritx. Dak il-poplu biex ma jinqeritx kellu bżonn tal-kelma. Dak il-poplu biex ma jinqeritx kellu bżonn ta' profeta li jwassallu l-kelma. U dak il-poplu kellu bżonn tal-kelma, mhux in-nies ta' Ġerusalemm. Ara ma jmur xi ħadd minna jaħseb li l-kelma tot biss għal ċerta sezzjoni ta' nies. Tot biss għal dawk li għandhom ċerta età, tot biss għal dawk li draw imorru l-Knisja, tot biss għal dawk li trabbew familji nsara. Ara ma mmorrux moħna li l-kelma talla tot talina biss. Il-kelma talla mhux biss tot tal-kulħadd, imma tot l-iktar għal dawk li huma inferxejn, għal dawk li huma imxerdin, għal dawk li qegħdin ifittxu, għal dawk li jagħmlu mhux esperjenza waħda fil-ħajja, 2, 3, 4, 5 u jkomplu ġirja waħda wara xiex, wara sinifikat, wara tifsira, wara sens tal-ħajja li ma jistgħux isibu. Dawk l-iktar li għandhom bżonn il-kelma u mhux biss għandhom jett għalija, mhux huma biss għandhom dritt għalija, imma aħna għandna dmejr li nwasslu bihom. U allura Ġesu imur il-Galilija. Imur il-Galilija. Il-kelma talla tgħidilna litra lil-Lowt ħajja. U tinfet il-persuna, tinfet l-istejjer tagħna, tinfet il-ġrajiet li ngħaddu minnhom. Trid tgħidlek xi ħaġa anke fil-ġrajja li għaddej minnha bħalissa. Alla jrid ikellmek permezz tal-ġrajja u permezz tad-dawl li jagħtik fuq il-ġrajja bil-kelma tiegħu, bl-Iskrittura. Alla jkellemna b'dan il-mod. Ikellemna kuljum, ikellemna l-ħin kollu. Issa sta għalina u xekk. Jekk aħna ħniex nippruvaw naqdu dawn iż-żewġ realtajiet flimkien, ir-realtà tal-ħajja li ngħixu kuljum, l-esperjenza li ngħixu kuljum ta' ferħ, ta' dwejjaq, ta' niket, ta' solitudni, ta' entużjażmu, naqduhomx flimkien ma' dak li tgħidilna l-kelma. Sta għalina din il-biċċa xogħol kbira tal-Kristjan, il-biċċa xogħol kbira tagħna. U meta jmur fil-Galilija Ġesu f'dan il-post, hekk fejn hemm taħlit kbir, taħlit ta' reliġjonijiet, ta' kulturi, il-Galilija fin-naħa ta' fuq kienet tgħaddi minna qrib Kafarnawm il-Via Maris, it-triq tal-baħar, waħda mit-toroq il-prinċipali tal-Imperu Ruman. U kienet triq prattikament li twassal għal 3 kontinenti tad-dinja. It-triq daqshekk prinċipali. Immaġinaw allura x'belt ta' taħlejt. Aħna forsi llum ngħidu u x'hekk Għawdex u Malta, ma baqax Awċi, ma baqax Maltin, taħlejt. Għalina l-kelma talla. Għalina li qed ngħixu fit-taħlejt. Għalina. U mhux biss għandna dmejr li nxandruha, imma dawk li hemm barra għaċċanejn għalija anki jekk ma jafux. Għaċċanejn għal sinifikat veru tal-ħajja, anki jekk ma jafux. U jkompli l-Vanġelu. Ixandar l-Evanġelju ta' Alla, l-aħbar it-tajba ta' Alla, il-kelma Vanġelu x'jgħid? Iż-żmien huwa mitmum. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u hemmnu fl-Evanġelju. Għandna 3 espressjonijiet, kelma żgħira fuq kull waħda.
Iż-żmien huwa mitmum. Il-kelma żmien bil-Griek mhix tradotta bil-kelma kronos, il-kelma kronos kronoloġija. Waħda tiġi wara l-oħra, il-bieraħ, illum u għada u pitada. Ma tfissirx iż-żmien kif nifhmu bih aħna, issa f'nofsinhar il-lejla, mhux dik it-tifsira tal-kelma żmien illi għandna fil-Vanġelu tal-lum. Il-kelma hija kairos, mhix kronos, il-Griegi għandhom iktar minn kelma waħda biex jgħidu żmien. Il-kelma kairos xi tfisser? Issa u l-waqt, issa u ċ-ċans, da bħal meta tkun għaddejja minn ximkien u tara ħanut u tara sejl u se jagħlaq illum, issa ċ-ċans u titlaq tiġri biex tkejjel tara l-qisien x'inhuma ta' dak u ta' dik għax hemm sejl kbir, issa ċ-ċans jekk mhux issa qatt iktar. U meta hu dan l-issa, dan issa dan il-mument, issa dan il-mument li jentu jien qed nisimgħu il-kelma talla, issa ċ-ċans. Issa jew qatt. Ma nistax ngħidu iwa mbagħad għada, le issa ċ-ċans. Il-kelma kairos għandha din it-tifsira tal-imminenza, ta' malajr, issa malajr, u s-sens kbir ta' sorpriża, xi ħaġa kbira, qed tiġri xi ħaġa kbira, issa ċ-ċans. Issa huwa żmien. Issa hu żmien it-tajjeb jgħidilna San Pawl. Issa hu jum is-salvazzjoni, issa. X'ġara issa? X'inhu jiġri issa? Is-saltna ta' Alla waslet. X'jiġifieri s-saltna ta' Alla? Ma' żmien din il-kelma kellha ħafna interpretazzjonijiet żbaljati u x'hekk tant illi għal żmien twil immaġinajna l-Knisja bħal imperu, bħal saltna. Is-saltna ta' Alla x'inhi? Is-saltna ta' Alla mhix bħal saltna tal-bnedmin. Is-saltna ta' Alla hi s-saltna tal-ħaruf. Is-saltna ta' Alla hi s-saltna ta' dak li jħobb, ta' dak li jħenn, ta' dak li jaħfer. Jissaltna tal-qadi, jissaltna tal-ubbidjenza, jissaltna tal-ħnina, jissaltna ta' min jerfa' l-piżijiet ta' ħaddieħor, totalment bil-maqlub għal saltniet oħrajn li huma mibnien fuq il-kontroll, il-poter, il-prepotenza, minnu l-iktar qawwi, minnu l-iktar f'saħħtu, min għandu l-iktar ġejt, min sejħu l-iktar minn għand l-oħrajn. Din hija l-loġika ta' kif jaħdmu s-saltniet tad-dinja. Is-saltna tal-lej totalment differenti. Is-sultan tagħna ma ġiex biex ikun moqdi ma biex jaqdi. Is-sultan tagħna ma ġiex biex jagħmel liġijiet imma biex jobdi. Is-sultan tagħna ma ġiex biex jippossedi, biex jieħdu ma biex jagħti. Allura x'totalment x'taqliba kbira fis-saltna bejn is-saltna ta' Alla u s-saltniet l-oħra tad-dinja. X'challenge kbira, mo speċjali għall-Knisja, għalina, xi sfida kbira, x'sejħa kbira, x'verità kbira li rridu nimxu warajja u li tiġbidna ngħidu iwa hekk għandha tkun il-Knisja. Iwa hekk għandha tkun il-komunità Nisranija. Iwa hekk għandha tkun is-saltna d-dinja s-saltna ta' Alla. U din waslet din is-saltna ta' Alla. U fejn kien qed tipritka Ġesu dik? Kien qed tipritka qalb, saltniet li kienu mxebħejn fl-Antik Testament mal-annimali. Il-Mesopotamja, is-Sirja, l-Eġittu, l-Imperu Grek, Alessandru l-Kbir, imxebħejn mal-leopard, mal-iljon, mat-tigra, saħansitra Alessandru l-Kbir imxebbaħ ma' bestja li ma tinarafx, jgħidilna l-ktib tal-profeta Daniel. U s-saltna ta' Alla hi s-saltna mibnija fuq il-ħaruf. Il-ħaruf li ħajtu kollha kemm hi għotja. Il-ħaruf li jagħti. Saħansitra anke f'mewtu u x'hekk jagħti lilu nnifsu bħala ikel. Jagħti s-suf, jagħti l-ħalejb, jagħti ħajtu, saħansitra fl-ikel. Il-ħaruf ta' din hija s-saltna ta' Alla. U allura verament kienet tistona din is-saltna ta' Alla għal dawk is-saltniet l-oħra kollha. U l-aħħar kelma. Indmu u hemmnu fl-aħbar it-tajba, l-kelma Vanġelu tfisser aħbar tajba, evangeljon, spjegajnija kemm il-darba. Il-kelma indmu. Metanoja tfisser mhux biddel l-email, mhux qabel kont irrabja, issa tirrabjax, qabel kont taqliba lil-mara, issa ma taqlibiliex. Qabel kont taqliba lir-raġel, issa ma taqlibilux. Mhux hekk tfisser il-kelma metanojte, il-kelma intmu, il-kelma konvertu, imma tfisser xi ħaġa iktar fil-fond.
tfisser biddel il-mod ta' kif taħsibha. U wara kif ħaniftehmu, wara kif ħatifhmuni. Nagħmlu mod li jiena nittratta ħażin lil marti, jew nittratta ħażin lil żewġi. U meta niġi biex nikkonverti ngħid isma' mela ma rridx nitratti iktar ħażin il-marti, ma rridx nitratti iktar ħażin lil żewġi. Kemm idum dak il-proponiment? Kemm idum dak il-proponiment? Ma jdumx ħafna. Għaliex? Għax hija deċiżjoni fuq email morali, fuq imġiba. Imma din l-indiema li qed ikellimna minnha Ġesu wisq iktar fonda. Tidħol iktar fil-fond. Din l-indiema li dwarha qed ikellimna Ġesu hija l-bidla tal-moħħ u tal-qalb. X'jiġifieri dan? Biex jien tassew lil marti u lil żewġ nittrattawhom sew, mhux biżżejjed li niddeċiedi li ma nibqax nirrabja, li ma nibqax nidej u nitmasħan jew nolli jidi, mhux biżżejjed. Imma hemm bżonn li dik il-mara tiegħi li għandi qudiemi, dak żewġ li għandi qudiemi, nibda ninduna li għandu l-istess dinjità bħal tiegħi. Nibda ninduna li dak jistoqlu rispett. Jekk jien kont nitratta ħażin, kont inkellmu bil-goff, jew inkellimha bl-aħrax, għalli ma raġuni, għax kont inqisha qar minni, kont inqisha l-isfel iktar minni. Il-metanoite ta' Ġesu, il-bidla tal-moħħ u tal-qalb, titlob minni li l-persuna li għandi ma' ġembi nibda nqisha tal-istess dinjità bħali, tal-istess valur bħali. Nibda ninduna li dik hija ġbija ta' Alla bħali. Nibda ninduna li dik tħoss bħali. Nibda ninduna li dak li jien ma nixtieqx li jiġri lili, lanqas dik il-persuna ma nixtieq li jiġri lilha. Għax dik bħali. Għandna l-istess valur jinwej. Dan il-mod iva jgħinni imbiddel l-email tiegħi. Mhux biżżejjed li jien inkun determinat biex imbiddel l-imġiba jekk ma nħallix il-kelma t'Alla tbiddilli moħħi u qalbi. U din id-differenza kbira ta' bejn l-indmu ta' Ġesu u l-indmu ta' Ġwanni l-Battista. Ġwanni l-Battista meta kien jipriedka indmu lin-nies li kienu jmorru jitgħamdu kienet kollha kemm mibnija fuq l-imġiba. Lis-suldati qalilhom isma' taħruhomx iktar lil-siera, lil dawk li jixbru t-taxxa tixbrux iktar. Imma dan kien iseħħal ftejt. Jekk min jiġbor it-taxxa ma kienx jinduna li tisraq mhix ħaġa tajba. Jekk min jiġbor it-taxxa ma kienx jinduna bil-weġat li kien qiegħed joħloq fin-nies illi kienu qegħdin jisburżaw il-flows iktar milli suppost. Allura l-indiema fil-każ ta' Ġesu tfisser il-bidla tal-moħħ tal-qalb. U fiex se nbidluha? Kif se nbidluha? Billi nemmnu fil-Vanġelu. Emnu fil-Vanġel, interessanti ta' għax fil-waqt li Ġwanni l-Battista jiprid kandiema għal maħfra ta' dnubiet, jiprid kandiema biex ma nibqgħux nagħmlu email ħżiena, irriflettu naqra fuqha din għax din hija xi ħaġa ġdida li ġabilna Ġesu. Ġwanni l-Battista jipridka biex il-bniedem ma jibqax jagħmel email ħażin. Din hija l-indiema, tindem biex ma tagħmilx email ħażin. Biex tibda tagħmel l-indiema ta' Ġesu jibsi iktar profonda. L-indiema ta' Ġesu biddel il-moħħ u l-qalb tiegħek skont il-Vanġelu. Emmen fil-Vanġelu. Interessanti għax Ġesu ma jimpurtax wisq mill-email u x'tajjeb u ħażin, ma tantx. Jekk kien biddel moħħok u qalbek imbagħad, il-konsegwenza tkun li ma tantx se tiżbalja. Il-konsegwenza tkun li mhux se tagħmel email ħażin. U din hi l-bidla tal-qalb li jridna nagħmlu Ġesu. Meta Ġesu jsejjaħ lid-dixxiepli li dawk is-sajjieda, x'qalilhom? Nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin, ħallihom sajjieda. Jiġifieri int tista' tibqa' tagħmel ix-xogħol li qed tagħmel. Ix-xogħol tiegħek, il-professjoni li qed tagħmel. Imma x'differenza il-professjoni tiegħek tagħmilha għalejk innifsek? X'differenza milli tagħmilha biex tgħin il-persuni ta' quddiemek, biex tħobb, biex taqdi l-missjoni tiegħek għax dik hija sejħa minn Alla li inti għandek fid-dinja. Il-bidla fil-mentalità. Dik il-persuna li għandek quddiemek fil-bżonn hija Ġesu, hija xbija ta' Ġesu. U tipprova tgħin lil Ġesu. X'taqliba fil-moħħ u fil-qalb. Jekk jien il-persuna li għandi quddiem inqisha bħala Ġesu, Alla preżenti qudiemi f'dik il-persuna, allura se handle with care. Noqgħod attent kif nittratta magħha, nirrispettha, nħobbha. Nibqa' nagħmel l-istess xogħol li kont nagħmel qabel.
Dan hu l-melħ tal-art, dan hu id-dawl tad-dinja li jġib il-Kristjaneżmu u li jġib din il-kelma. Jekk naħseb li fonek biżżejjed m'għandniex ċans inkomplu nitkellmu fuq il-kelma tal-Alla. Diġà dak li jedna kollu kemm hu marbut ma' din il-kelma. Jew nitolbu lil Mulej biex jagħtina l-umiltà illi kellu San Franġis Assisi. San Franġis Assisi kien jitlob sikwit, jibki u jitlob sikwit. Mulej, ħud li kollox. Kien jgħidu ħud li kollox. Barra ix-xewqa li nisimek tkellimni. Din kienet it-talba, ritornell, diska, imwaħla li kellu fil-sienu San Franġis Assisi. Mulej, ħud li kollox. Barra ix-xewqa li nisimek tkellimni. Bil-wieqfa nistqarru dak li nemmu. Jiena nemmen Falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sama u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għam mill-imwiet skont il-kodba maqazza u tela s-sema. Jiet fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' tnubit, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nilqgħu l-istedina li qiegħed jagħmlilna l-Mulej biex nisimgħu l-kelma, nindmu u nemmnu fil-kelma, nitolbuh jarrafna triqatu u jmexxina fis-sewwa tiegħu. Jaf Mulej mal-Knisja tiegħek jew tistedinna nemmnu fil-kelma tiegħek, nindmu ħalli jkollna il-maħfra tal-ħtijiet. Isma'na nitolbuk Mulej. Anqal fil-bnedmin kollha tad-dinja, soba għal ħtijitna kif anqalt fin-nies ta' Ninwe biex nitbedu mill-ħażen u nkunu dejjem iktar qrib tiegħek. Isma'na nitolbuk Mulej. Oħloq fina qalb safja u ġeddet fina ruħ sewwa. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal gruppi kollha tagħna li jinġabru madwar il-kelma tiegħek biex tkompli timlihom bilanċ għal din il-kelma u tkompli tgħinhom iwassluha fil-postijiet tal-familji tagħhom, fil-postijiet tax-xogħol, hemm kull fejn jinsabu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej biex tagħti id-don lid-diversi komunitajiet insara, komunitajiet li jsommu lilek bħala il-Mulej is-Sinjur li jingħaqdu flimkien matul din il-ġimgħa li qegħdin nitolbu għall-għaqda tal-Knejjes nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Fis-skitt ta' qalbna nitolbu lil Mulej il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Mulej Ġesu ibn Alla l-ħaj, int mitta lina biex teħlisna minn ħtijietna. Wġih il-passjoni u l-mewt tiegħek għatina soba ta' ħtijietna biex miegħek inqumu għal ħajja ġdida, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierek int Mulejja ħalliq u missier tagħna it-tiema tiegħek tajtna f'dal-ħobs li ġibna magħna il-frott tal-art tammila u xogħol idejn il-bniedem li minnu jsir ħalina ġismek ħajju tant ażiż u miegħu il-qalotja ta' bniedem li jubla ħila kont inti li sejjaħli ma nafx rajt sabeħ fija
imminti mit-talija tajt ħajtek fuq salib il-qaħaliva tiegħi jintiegħek dejjem qrib. Ħabib nixtieqek tkun disċiplu tiegħi salibek tbagħtilek ġol kuljum jekk tagħti ngħatalek qalbi darba jekk taqa' inkun jien li ngħinek tqum. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qabis li jemmu lej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad qaddis fis-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Fewwam lejn il-mulej. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna li libnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħ jibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt Mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddejtiek mingħajr ma jistħoqli ma l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet mill-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Angela u Polla Bela illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija
mietu fibnek u bħal ibnek, ek ukoll fibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ek San Pawl fit-tieni qari jgħid affarijiet verament profondi. Min għandu bħalli kieku m'għandux flus, mara, xogħol, dar. Hija l-esperjenza li se nagħmlu kollha kemm aħna fil-punt tal-mewt. Min għandu bħalli kieku m'għandux. Fil-moment ta' libertà assoluta, nkunu liberi għal kollox f'dak il-moment. Kull ma jkollna l-biża ta' x'ġej l qudiem. U f'dak il-moment jidher joħroġ dak li hu l-iktar importanti. X'inhu l-iktar importanti? L-imħabba. L-aħbar it-tajba, is-salt natalna, il-ħnien, il-modrin. Dak hu l-iktar importanti. Allura jgħidu li intom li ma bniedem m'għandux bżonn tal-kelma tagħna. Jekk f'dak il-moment kull ma se jibqa' huwa ħabbejt jew ma ħabbejtx. Aħfir li mulejta kemm ma ħabbejtx. Ejni fil-ftit momenti li baqali biex inħobb. Flimkien induru lejh u bil-kliem ta' Ġesu inkanta. Missirna illi jien fis-sema ikun imqaddes ismek tiġi salnatek ikun dak li trid kif is-sema hekk dak l-art ħobsna ta' kuljum għatina int illum aħfrilna qlubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni issirna li inti tismewin issirna li inti tismewin. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. X'tijak hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda, ruħi tkun fejn. X'inhu li qed jifnini minn kollox
akkwistajt għaliex dal-vojt ġo qalbi minn kollox ippruvajt fittixt il-ferħ fil-bluħ xinkont l-aħjar f'żożiti biex tlif dik l-innoċenza li kelli fit-tfuliti għax qed inħoss din qalbi imnikta f'dal-moment stikkajt biex ġit nakkwista immadni biex kontent issa li kbirt sirt raġel ħlejt ħajti għaljenat intbaħtni ta' d-dinja kollox fruwa tal-fruwat xifdaqqa bħal sajjetta ġel klim li qrajt minn ilu kien qalu raġel twajjeb li jgħix fejn ilu ħallu tfal jiġu għandi ħalluhom bil-mijiet għaliex ta' minu bħalhom jissalna tasma' wied x'inhu li qed jifnini minn kollox akkwistajt għaliex dal-vojt ġo qalbi minn kollox ippruvajt fittixt il-ferħ fil-bluħ xinkont l-aħjar f'żożiti biex tlif dik l-innoċenza li kelli fit-tfuliti għax qed inħoss din qalbi imnikta f'dal-mument stikkajt biex ġit nakkwista immadni biex kuntent issa li kbirt sirt raġel ħlejt ħajti għaljenat intbaħtni ta' d-dinja kollox fruwa tal-fruwat xifdaqqa bħal sajjetta ġe klim li qrajt minn ilu kien qalu raġel twajjeb li jgħix fejn ilu ħallu tfal jiġu għandi ħalluhom bil-mijiet għaliex ta' minu bħalhom jissalna tasma' wied x'inhu li qed jifnini minn kollox akkwistajt għaliex dal-vojt ġo qalbi minn kollox ippruvajt fittixt il-ferħ fil-bluħ xinkont l-aħjar f'żożiti biex tlif dik l-innoċenza li kelli fit-tfuliti għax qed inħoss din qalbi imnikta f'dal-mument stikkajt biex ġit nakkwista immadni mhix kuntent issa li kbirt sirt raġel ħlejt ħajti għaljenat intbaħtni ta' d-dinja kollox fruwa tal-fruwat xifdaqqa bħal sajjetta ġel klim li qrajt minn ilu kien qalu raġel twajjeb li jgħix fejn ilu ħallu tfal jiġu għandi
ħalluhom bil-mijiet. Għaliex ta' minu bħalhom jissalna tasmawil. Għandek raġun ja sidi li sejjaħ dawn it-tfal għaliex il-ferħ u l-paċi jinsab fil-qalb taż-żgħar. Għandek raġun ja sidi li sejjaħ dawn it-tfal għaliex il-ferħ u l-paċi jinsab fil-qalb taż-żgħar. ħallu tfal jiġu għandi ħalluhom bil-mijiet. Għaliex ta' minu bħalhom jissalna tasmawil. ħallu tfal jiġu għandi għaliex ta' minu bħalhom jissalna tasmawil. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-ġurnata tajba. Ruħi tfur lejk Alla Salvatur. Kemm inti kbir mulej, kemm inti kbir, kemm inti kbir mulej, kemm inti kbir. Ruħi tfur lejk mulej, ruħi tfur lejk Alla Salvatur.